Il-41 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna bdiet b'121 każ ġdid li ġew reġistrati bejn il-ġimgħa u s-Sibt. Din iċ-ċifra tella l 11,318 it-total ta' każi reġistrati f'pajjiżna sa mis-7 ta' Marzu l-hawn. Fl-aħħar sigħat 144 persuna kienu ddikjarati mfejqa mill-COVID u allura meta wieħed inaqqas ukoll il-166 vittma li kellna sa issa, il-każi attivi jibqgħu 1858. Tul il-ġimgħa li għaddiet pajjiżna reġistra total ta' 660 każ ġdid. Fid-dawl tan-numri ta' każi ġodda li qed jibqgħu pjuttost għoljin l-awtoritajiet tas-saħħa qed jinsistu bl-appelli tagħhom biex il-pubbliku jibqa' viġilanti u jibqa' jżomm mal-miżuri kollha li hemm sabiex titrasa n-nimxija tal-virus. Aktar u aktar fi żmien il-festi bis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tfakkar lil kulħadd li dawn mhumiex żminijiet biex ninġabru għand xulxin. Jekk ħajkollna nies li ħajkunu qegħdin jitilqu minn dawn il-miżuri preventivi li aħna tallimna li jaħdmu, ħajkun hemm influss kbir ta' każijiet speċjalment fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar, fejn inti kollok iktar każijiet li jimirdu, konsegwenzi li ħajkollna iktar influss ta' nies li jitlu l-isptar tagħna u sfortunatament iktar nies li jmutu. Intant pajjiżna għandu jirċievi l-ewwel vaċċini kontra l-virus f'Jannar bl-anzjani tal-fuq minn 85 sena, dawk fi residenzi tal-anzjani u l-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa mistennija jkunu l-ewwel li jingħataw dan il-vaċċin.